Fil-25 ta' Mejju għandek għażla ċara. Għandek toħroġ tivvota lil kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista, kemm dawk tal-Kunsilli Lokali kif ukoll il-kandidati tal-Parlament Ewropew. Qed inħeġġu lin-nies biex il-25 issa ta' Mejju li ġej huma wkoll joħorġu jivvutaw kemm għall-membri parlamentari Ewropej tagħna, il-kandidati wkoll li ġew iżuru anke din il-lokalità kif ukoll anke l-Kunsilliera Lokali tagħna taż-Żurrieq. Sostna dan il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus fit-tmiem żjara fil-lokalità taż-Żurrieq fejn kellu l-opportunità jiltaqa' ma' residenti kif ukoll ma' sidien ta' ħwienet. U kien akkumpanjat mill-President tal-Kunsill Ġenerali Kristi De Bono, deputati u kandidati għal elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew kif ukoll tal-Kunsill Lokali li se jsiru f'Mejju li ġej. Waqt din iż-żjara, David Aġus fakkar li Żurrieq barra Kunsill Lokali kellu wkoll Hamlet, Kunsill Amministrattiv, li kien jaħdem tajjeb ħafna, iżda l-Gvern se jneħħi dan il-Kumitat Amministrattiv. David Aġus saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem sabiex dan ma jseħħx. Dan fil-waqt li se jkompli jaħdem sabiex il-Kunsilli Lokali jingħataw iktar importanza u responsabiltajiet. Aħna rridu wkoll il-Kunsilli Lokali jingħataw aktar importanza, jingħataw aktar fondi biex huma jkunu jistgħu jaraw li l-lokalità tagħhom tkun dejjem aħjar milli llum. Il-lokalità ta' Żurrieq hi lokalità li għandha ċerti diffikultajiet li kemm il-Kunsill Lokali kif ukoll il-Gvern iridu jagħtuhom importanza. Waħda mill-problemi prinċipali li fil-pjazza ta' quddiem il-Knisja meta tagħmel ix-xita ikun hemm l-arar. Dan qed joħloq diffikultà għażriera li jsibuha diffiċli biex ikunu jistgħu joħorġu u jagħmlu l-bżonnijiet tagħhom fil-lokalità.